L-opinjonista tal-establishment kif inkassar attakka għattabla ħabel l-opera tal-Iskola Medika Barts dan għaliex skontu intefqu flus biex jiġi mibni l-kampus ta' dil-Iskola Medika u dan il-bini ingħata b'rigall lill-Università Barranija. Dan huwa għal kollox mhux minnu għax din il-proprjetà hija tal-Gvern. Imma kif inkassar bħal bqija tal-establishment nazzjonalista inkluż ħatnu Beppe Fenekadami ilhom snin twal jiġġieldu kontra l-proġett ta' Barts. L-artiklu fuq ix-Shift News ta' Kassar huwa wieħed minn sensiela miktuba minnu tul is-snin kontra din l-Università rinomata. Mit-tonu l-frażijiet użati fosthom li din l-Iskola Medika ma kontribwit xejn lill-ekonomija u s-soċjetà Maltija joħroġ ċar l-ostilità tal-opinjonista riplaqda Repubblika lejn din l-entità prestiġjuża. Studju mill-Awtorità għall-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex, il-GRDA, jikkalkula li fuq medda ta' 7 snin biss l-Iskola Medika kontribwit 80.6 miljun euro lill-ekonomija nazzjonali b'Għawdex l-aktar illi Gawdi. Fost il-komunità finanzjarja, l-Iskola Medika ta' Barts hija meqjusa bħala l-akbar investiment dirett barrani illi qatt sar f'Għawdex. Dan minn barra li l-estija ta' dan il-proġett seħħ fil-istess żmien ma' take-off ekonomiku tal-Gżira Awċija li saret tiġġenera valur miżjud ta' madwar biljun euro tliet darbiet dak fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista. Skont kif inkassar, Gvern Laburista appoġġja l-proġett tal-Barts għax għandu għall-Università ta' Malta. Dan minħabba li skontu il-Partit Nazzjonalista jgawdi ferm aktar appoġġ fost il-gradwati ta' din l-Università bis-soltu klassiżmu tal-establishment nazzjonalista. Kassar isostni li l-Partit tal-Ħaddiema huwa konvent li l-Università qiegħda hemm biex toħloq edew għalih. Kassar isostni li l-Partit Laburista għandu chip on its shoulder fejn tidħol l-Università għax għandu sens ta' inferjorità. Skontu, dan l-inferiority kompleksu paranoja mhux se jinbidel malajr għaldaqstant jgħid li Gvern Laburista jattakka l-Università. Intant il-fatti juru li l-allokazzjoni għall-Università ta' Malta din is-sena tlaħaq aktar minn 110 miljun euro, jew ferm aktar mid-doppju tal-2012. Dan fil-waqt li l-pakkett finanzjarju tal-lettur tal-Università sar bejn 3 u 4 darbiet dak li kien kapaċi joffri Gvern Nazzjonalista.